Merħba, senjuri, il-programm huwa ras imbras jiena Mario Xwireb. Kellna qbil fis-sigħat li għaddew, qbil gvern u oppożizzjoni, sissa fil-gruppi parlamentari tagħhom ovvjament li l-President li jmiss il-11 il-President ta' Malta se tkun Miriam Spiteri De Bono. Issa, ovvjament, f'daw il-ħinijiet jittieħed ukoll il-vot fil-Parlament. Ifisser ukoll risqin lejn it-tmiem tal-Presidenza Vella, presidenza illi rat affarijiet illi presidenzi oħrajn ma rawx rat żewġ Prim Ministri, rat żewġ kapijiet tal-Oppożizzjoni ma wkoll problemi, sfidi f'dak li għandu x'jaqsam mal-qasam tas-saħħa fil-livell komunitarju qegħdin nitkellmu. Insomma, ħa nitkellmu mal-Professur Andrew Azzopardi, lettur l-Università ta' Malta u wkoll issa awtur ta' dan il-ktieb George Vella, il-President illi għandu ħafna xi jgħid illi għadu kemm ġie ppubblikat. Grazzi tal-li ġejt għall-programm Ras Imbras. Inkredibbli dik il-Presidenza kienet, ġifieri meta tibda tara u tibda tanalizza. Jiena niftakar 5 snin ilu kont hawnhekk u kelli n-noti fil-fatt insemmiha fil-ktieb. U da f'daqqa waħda jiena bdejt nimmaġina da se jkun preskrittiv ħafna, se jkun apologetiku ħafna. Da f'daqqa waħda ma eleb kollox, ġifieri bdejt nfittex fin-noti, niftakar minn iżgħar żball kien hemm il-Professur Pirotta wkoll biex naraf il-diskors tal-installazzjoni tiegħu kien kompletament kważi antitezi ta' dak li kontet nistenna. Ħares, ġifri inti il-tqajt miegħu u l-tqajt ma' nies oħrajn ta' madwaru biex għamilt dan il-ktieb. X'tallim ġdid? Tallimt għalfejn u kif inhu. Ġifieri George Vella qatt ma kien karizmatiku, mhux xi wieħed illi kif jidħol jixal il-kamra. Ħafna nies fil-fatt jgħidulek imma da x'għamel, ma kellux il-karizma ta' Mary Louise, Colli Ropreka, ma kellux il-karizma ta' George Abela, ta' Guido De Marco. Però ironikament bniedem li trabba man-nies u tabib, allura jiltaqa' man-nies, politiku man-nies. Fil-fatt waħda mill-affarijiet li huwa interessanti u li nnexxielu jinseċ il-fatt li hu tabib u dak qatt ma ċaħdu dik kienet l-imħabba tiegħu naħseb qabel il-mara tiegħu biex ngħidlek l-imħabba tiegħu tul ħajtu kollha u dejjem iraġuna bħala fixer, bħala tabib irid isewwi mingħajr ħafna ċerimonja żejjed. Forsi xi ftit kultant kien jieħu għalih u jgħidlek għalminnu li meta ġieli ħalih fuq xi ħaġa jgħidlek, però kien dejjem fixer. Però kif għattint kellu viżibilju ta' kriżijiet. Jiġifieri naħseb il-presidenzi li niftakar jien żgur u forsi anki xi oħrajn qabilhom, ma niftakarx forsi ta' Ugo Mifsud Bonnici, ġifieri kellu il-kriżi tal-2017 naturalment fejn isħarġu fit-toroq u l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien kellu jirriżenja, kien hemm vakum ta' poter bdew jitolbu minnu illi jisolvi s-sitwazzjoni. Kellek il-kriżi tal-uprising biex ngħidlek minn numru ta' deputati nazzjonalisti fil-konfront tal-kap tal-Oppożizzjoni. Il-Covid kellu il-kriżi wkoll tal-abort, ma ninsewx dik kienet. Isa kriżi di inti? Kienet kriżi, ġifieri kell ħassejta għalih personali. U qal il-Prim Ministru, not so many words, il-Prim Ministru kellu jagħmel essenzjalment dak li għatlu jien, ċajli jiena m'iniex kont se niċċetta li se jġrek u ta' sinjal jgħid fil-ktieb illi il-PGDM, ġifieri il-post il-pre-genetic diagnosis li kien beda juri li huwa daqsxejn irrabjat fuq inkazzat fuq il-proċess kif qed isir. U mbagħad ġi daħlu il-Professur Frank Bezzina bħala biex ngħidlek element biex ikun jista' jgħaddiha del-PGDM. Ovvjament, Professur Bezzina ħabib kbir tiegħi nħobbu ħafna nirrispettah ħafna, imma kien jaqbel mal-PGDM. Dak iż-żmien il-President kellu bżonn isiefer u jgħid illi ma sifirx minħabba fek imma żamm is-safra. Hemmhekk però tal-ewwel sinjal lill-Prim Ministru. Fejn jidħol l-abort essenzjalment u jgħid illi ġaba żewġ biex ngħidlek kif naturalment xtaq, għax kien jitlaq. Inti il-ktieb tajt tisma' il-President li għandu ħafna xi jgħid, ma tużax il-passat, volja resqin lejn ta' Presidenza, tuża l-preżent, mhux dak, mhux kellu ħafna xi jgħid. Le, għandu ħafna xi jgħid. Ġifieri, ma ninsewx, ġifieri jiena l-bira fit-tnedija tal-ktieb u għadhom mill-affarijiet li semmejt kienet illi din tmiem ta' ġenerazzjoni. U għabdit niftit nostalġija jiena bħalek u bħal ħafna nies oħra nsegwu l-politika, din it-tip ta' struttura, ta' fiżjonomija ta' politiku qiegħda fit-tmiem tagħha. Ġifieri ma ninsewx, George Vella kien involut għal ħafna snin
għal 40 sena jekk mhux iktar fil-politika, kien involut biex ngħidlek mill-kwistjoni hemmhekk naħseb kienet l-ewwel waħda il-kwistjoni tas-sittinijiet tal-politiku reliġjuża, l-kwistjoni politika reliġjuża, hemmhekk u jgħid ukoll li xorta hemmhekk ma vutax għal Partit Laburista ħassu li l-kuxjenza tiegħu ma tiex, kien għadu qed jinkwieta l-ewwel fil-fatt għandu xofa jgħidu speċi li l-ewwel darba illi kellu jivvota ma votax il-Labour Party u kien dejjem involut. Li hu interessanti li George Vella qatt ma kien persuna li xi ambizzjuż esaġerat. U ħadem ħafna meta kien hemm il-kwistjoni tal-81 biex jipprova jiġbor il-biġġiet, ħadem ħafna fi żmien it-tmexxija tal-Alfred Sant u l-kriżi li kien hemm f'Alfred Sant. U dejjem kien il-persuna għalhekk qed ngħid, ġifieri li kelli niddeskrivi bħala kelma Ingliża biex ngħid hekk, huwa fixer in a good way, ma b'mod tajjeb, ġifieri li jipprova isewwi. Tabib li jagħmel l-analiżi u jipprova joħroġ prognosi. Xi ħaġa li forsi ġifieri riformi kien hemm fil-Kostituzzjoni, però u f'dal-aħħar snin propju tul din il-presidenza wkoll. Però kien hemm dak il-proċess li kien qabad ta' riforma kostituzzjonali, għamel anke il-proċess konsultattiv man-nies u talab in-nies li jikkontribwixxu. Xorta isna ma wasalx sa fejn xtaq. No, fil-fatt hemmhekk naħseb inġibed daqsxejn it-tappit minn taħt saqajh. Il-Prim-Ministru meta kont intervistajtu jien ftit ta' xhur ilu jgħid li l-riforma fil-Kostituzzjoni saret, George Vella jgħid le, ġifieri saru ċerta riformi, però l-proċess. Kien hemm riformi. Kien hemm riformi forsi saru sforzati. Jew saru biċċiet, nindirizzaw nindirizzaw, flok saret xi ħaġa holistika. Ekku, issa kien hemm kostituzzjonalisti, diversi kostituzzjonalisti li jgħidulek isma' aħna m'għandniex bżonn noqogħdu ninżarmaw kull ma għandna u narġgħu nagħmlu t-tieni Repubblika. Hemm nies bħal Franco De Bono, pereżempju, jgħidu isma' fejn ma jkunx hemm riforma sħiħa kompluta lock, stock and barrel. Fil-każ ta' diversi oħrajn jgħidulek le. George Vella naħseb irid il-proċess li jkun radikali, ċe li jkun hemm il-diskussjoni l-Assembleja Kostituzzjonali u dan kollu, dik ma rnexxilniex insibu, believe it or not, il-persuna li għandhom fiduċja żewġ partiti biex. U fil-fatt kien hemm imbagħad sforzata biex ngħidlek u jgħid ċerta ferġew sforzati mill-Venice Commission fosthom kif isir l-appointment tal-President li huma ma jaqbilx ma' dal-modell. Interessanti kif il-Venice Commission isa kważi stenniet li jsiru ċertu affarijiet minn Malta, però dawn huma barranin li l-sistema Maltija forsi ma jafux daqstant, dan huwa argument li tista' tħares lejh. Ma ninsewx il-kuntest kien wara li kien hemm l-inkjesta li ħarġet mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Roberta Bella kien għadu qed isir hemmhekk fil-bidu tiegħu. Ma jridu jifhmu wkoll huma l-kuntest lokali wkoll ta' kif żviluppaw ċertu affarijiet f'Malta. Ma naħsibx konna obbligati, ma nafx, ma jidhirix li aħna obbligati li nagħmlu. Ġifieri id-deċiżjonijiet saru mill-Parlament Malti. U naħseb dik kienet tal-ħolqien tal-President bit-2/3 mingħajr anti-deadlock, għax mhux li jkun hemm it-2/3 li mingħajr anti-deadlock, illi kienet marbuta ma' affarijiet oħra li l-oppożizzjoni ma rridx iċċedi, ġifieri l-horse trading hemmhekk kien sar b'dak il-mod. Setat kienet ixxu perikoluża minnaħa l-oħra nibda ngħid imma pajjiż ta' nofs miljun. Għandna ħafna nies relevanti, bravi, tajbin, struiti, għandna inħallu sal-aħħar ġimgħa biex. Imma safrattant taħdem. Le, ġifieri wasalna l-mument li l-iskadenzi nżammew għall-ewwel darba qed titħaddem ta' żewġ terzi u jidher li hemm qbil. Jidher li hemm qbil u jidher li l-istess il-votazzjoni llum, ġifieri li ma nistax nifhem. Inti taqbel magħha jew le? Ma xiex. Ma ta' żewġ terzi għall-President, pereżempju? Għandu jkollok it-2/3 imma għandu jkollok anti-deadlock mechanism. Ġifieri naraw il-relevanza tal-uffiċċju, ġifieri aħna nemmnu f'dal-uffiċċju, mela hekk ma nemmnux f'dal-uffiċċju bħala xi ħaġa daqshekk importanti u huwa ċerimonjali biss, allura noqogħdu nilagħbu b'din ngħidu 2/3 u jekk jiġi jekk ma jiġix ma jiġix. Però jekk aħna għandna twemmin f'dan l-uffiċċju li naħseb li għandu Tonio Borci, professor Tonio Borci, semmi diversi affarijiet li jistgħu wieħed jibda jitfaħħom f'ħoġor il-President. Per eżempju, Tonio Borci semmi, man kif dak il-ktieb, isemmi
illi il-presidential pardons, kull ma jagħmel jiffirma, ġdak jgħodu sebhom il-Ministru tal-Intern u mbagħad jgħaddihom il-Cabinet. Forsi dak wasal iż-żmien illi jaħdimhom il-President, il-ħolqien ta' ċerti appointments kostituzzjonali. Tajt li għandu jkollu iktar saħħa. Li għandu jkollu iktar saħħa, illi on paper irid jiffirma lihom dawn l-affarijiet. Però forsi qatt m'għandniex il-fiduċja biżejjed il-komfort illi nitilquhom fideh. Però wasanna biex napprezzaw ir-rwol ta' dan il-President għax kif qed ngħidu. Il-President kien dak illi issa naqblu jew ma naqblux ma importax dak huwa argument ieħor fuq tematika li l-abort ma jidħolx naħseb jien wieħed mill-pedini kbar, waħda kienet l-oppożizzjoni min-naħa tas-soċjetà ċivili, mill-Knisja, mill-Partit Nazzjonalista u minn ħafna qdiet. Però l-oħra, naħseb ikbar, ma kinux 50-50 daw, naħseb ċan kbira kienet il-pożizzjoni li ħa il-President George Vella. Ġa dan huwa uffiċċju illi qatt għandu ċerta saħħa. Is-Sinjura Mirjam Vella. Tantx nafa, jiena kellimta, provajt bħal kulħadd li ħodt intervista minn għandha. Ara, ħadd li jawċija tru entru għax bit-tu bdiet tkellimni vera ħadd gost illi immedjatament l-identità tagħha ta' awċija samita. Jiena qed nara element interessanti. L ħaġa jiena nemmen ħafna li bda l-pajjiż f'ħafna livelli mhux qed ngħid ta' tmexxija biss tal-partiti wkoll ma mhux biss wasal iż-żmien li jkollna aktar nisa. Tajjeb? U allura aħna għandna bżonn nirrealizzaw aħna l-irġiel legos li għandna u kemm għandna bżonn nwarbuhom ftit u nħallu lin nisa jmexxu. Naħseb għandna bżonna u nfiequ minn ħafna problemi li nħolqu. Ġifieri dik għalija għandha komfort minn dak il-lat. Però għandha elementi ta' nutar. Il-nutar għandu ikollu. Il-nutar tajjeb, nutar tajba, ikunu dawk illi għandhom għajn għad-dettall, imħabba l-liġi, imħabba r-rettezza, irrid tkun rett, imma fost kollox mentalità medjatika. Ġifieri anke biex mur tixtri darle, ġifieri anke kien notarija tiegħi, però trid tkun medjatika. Jien naħseb illi dawn l-elementi irrid nemmen u nixtieq illi qegħdin f'ħoġor in-notar li se tkun hekk jrid. In-notar Mirjam Spiteri de Bono, jiena ġifieri inti x'tistenna bħala għal din il-presidenza l-ġdida li għadha ħatibda hekk. X'taħseb illi jistgħu jkunu l-isfidi fix-xhur li ġejjin? Le, jien naħseb għandna klima politika polarizzanti, ġifieri jien nixtieq li ma jkollniex president. Jiena fil-waqt li kull president iġib miegħu karatteristika dinamika partikolari. Jien naħseb president m'għandu qatt ikun rockstar, okay? Sa kulħadd jifhem li jrid. Ġifieri jiena xatt bħal Mary Louise Collier Preca li ħadmet tant ma' nies hija xi ħaġa li użat l-uffiċċju tagħha hemmhekk nara rilevanza kbira u poġġiet l-aġenzija tan-nies u anke il-bżonnijiet tan-nies fuq quddiem. Però ma jdejquni ir-rockstars jien fil-presidenza. Jiena għalija president għandu jkun politiku? Għandu jkun Għax dik argument ieħor, le? Ġifieri hawn min jgħidlek għandu jkun ġej mill-politika, għandu jkun ġej minn barra. Di jgħidha wkoll George Vella u naqbel miegħu għandu jkollu għarfien tal-liġi. Issa jkunx ġej mill-politika l għandek naturalment dak il-background. Jew tkunx ġej għalkemm. Le, ma differenti għax politiku mhux bil-fors għandu għarfien tal-liġi għax jista' jkun Ġifieri, allura forsi nistgħu ma nafx forsi nistgħu niddeċifraw mod ieħor, ngħidu mod ieħor għandu jkollu għarfien tajjeb ta' kif titħaddem il-politika u l-apparat tal-istat. Hekk qed ngħid, għax ovvjament ikollok nies ġej minn noqsma differenti, ġifieri dak li qed tgħid intu għasew. Mirjam Spiteri de Bono ilha maqtuha, hija mara ta' Minister Żval ta' 72 sena, ilha sitt maqtuha, però taf l-operat tal-Parlament għamlet sentej fi żminijiet pjuttost ibsin ukoll, kienet tmexxi n-nisa laburisti, ġifieri kienet taħdem ma ninsewx il-kuntest li kienet taħdem miegħu mara f'dinja fejn kienet iktar minn tal-irġiel milli hija llum. Ġifieri jiena nara mara soda. Apparti hekk li jkun interessanti huwa li se ġġib ukoll naħseb jiena il-vibe għawċi, ċe l-idea tal-mod kif jgħixu l-għawċin, kif jgħixu irħula żgħar, allura mhux se tkun biss se tħares lejn il-makro, ma se tkun qed tħares ukoll nemmen jien lejn il-mikro. Professur Andrew Azzopardi, grazzi ħafna li kont miegħi il-programm Ras Imbras.
kuljum issibuna fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nsemilkom.